Pajjiżna huwa t-tieni l-aktar pajjiż fid-dinja li ras għal ras jikkonsma fnik. Bidħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, pajjiżna kellu jimplementat ta' direttivi dwar it-trobbija tal-fnik. Direttivi li jgħinu lill produtturi lokali sabiex ikunu jistgħu jippromovu l-prodott frisk tagħhom. Fost l-oħrajn din id-direttiva titlob li kull fenek għandu jingħata s-siġill li juri l-oriġini tiegħu u bekk il-konsumatur ikollu garanzija li l-prodott huwa frisk u ġenwin. Prattikament biex il-konsumatur isarraħ moħħu li jixtri fenek Malti jrid ifittex dat tip ta' siġill. Dan jindika li l-fenek ġej minn biċċerija approvata skont ir-regoli tal-Unjoni Ewropea, approvata biċċerija f'Malta, u biex isarraħ moħħu li qed jixtri fenek Malti, dan siġill fih il-kelma Malta. Id-Dipartiment tal-Bidja u sajt għadu ma bedix jippromovi dan it-timbru, intis li jgħin l-aktar lill produtturi lokali li jbijaw għal-massa. U l-appell tagħna huwa li l-awtoritajiet m'għandhomx jieħbew wara l-burokrazija biex ikaxkru saqajhom. Anzi, għandhom jgħinu lil dawn l-investituri li jkomplu jinvestu. Il-ħamis filgħodu l-mexxej laburista Joseph Muscat żar l-impjant tal-Fairplay, impjant tat trobbija tal-fnik proprjetà tal-familja Xkembri. Produtturi li matul dawn l-aħħar snin investew bil-kbir f'dan il-prodott Malti u fetħu l-ewwel biċċerija tal-fnik f'pajjiżna. Investejna ħafna fil-riċerka fuq il-fnik, investejna fuq il-riċerka fuq l-alf li nagħtu il-fnik fil-fatt aħna ġifieri ġodin l-azzjenda l-ikel tal-fnik kollu jsir hawnhekk stess biex inkunu ċerti mill-kwalità tal-ikel li jieklu l-fnik tagħna. Din il-kumpanija tipproduċi għatta prodotti magħmulin mill-laħam tal-fenek fosthom burgers u kebabs. Il-kumpanija trabbi mal-10,000 fenek fl-impjant tagħha.